Kienet xena taqsim il-qalb. Iż-żagħżugħa Torka Pelinkaja li nqatlet aktar kmieni dan ix-xahar waslet għall-ewwel darba f'pajjiżna biex issellem il-memorja ta' bintha biex issegwi l-kumpilazzjoni li bdiet it-tnejn fil-qorti. Imbikma ma tistax temmen li tilfet lil bintha d-darba l dejjem. Ċiċekkaja poġġiet bukkett fjuri mal-ġenb tal-istabbiliment fil-Gżira fejn qatlet iż-żagħżugħa ta' 30 sena. Fl-aħħar jiem, il-ġenituri ta' Pelin insistew li l-każ ta' binthom huwa qtil u m'hemmx mod ieħor kif tista' tiddiskrivih u ma ringrazzjaw lill-poplu Malti għal mod kif irreaġixxa għal dan il-każ. Mother says that mothers will not cry again because of such kind of issues, such kind of accidents. Never in the world, not just in Malta, not just in Turkey, never in the world. Omma spjegat ma' Net News kif Pelin kienet ġiet tistudja f'pajjiżna u wara li estiet l-istudji tagħha li kienet ħassitha sigura li tkompli tgħix u taħdem f'Malta. After seeing that Malta is a peaceful place, especially for women, she decided to continue her career here. Aktar tard mal-jum Pelin żart ukoll l-uffiċini tal-kumpanija 1% fejn kienet taħdem bintha bħala interior designer. Hawn spikka l-mument meta l-omm ittieħdet idejn id-desk ta' bintha u għan qed issiġġu magħha daqs li kieku qed tgħanna għall-aħħar darba magħha lil bintha. Hemmhekk italbet biex tieħu magħha l-bajro li kienet tuża bintha u żomma bħala memorja żgħiża. Melikt. Ibsna Maxter, kol ma kojb kieġi l-arjat Maxter. Jilqaw lil-lom Pelinkaja kien hemm id-diriġenti ta' din il-kumpanija u l-kollegi ta' tfajla Torka, kollha mbikma għal vojt li ħallit Pelin. She was an angel for us here. She became one of us. Everyone loved her. And her not being here is a big hole for us. It's a big missing puzzle. L-akkużat Jeremy Camilleri qed wieġeb mhux ħati tal-akkuża ta' qtil kif il-qorti bdiet il-kumpilazzjoni brabta ma' dan il-każ. Waqt il-proċeduri li bdew jinstemaw it-tnejn intqal kif kien l-arus stess ta' Pelinkaja li identifika l-vittma. Dan hekk kifu li kien ilu biss ftit sigħat f'pajjiżna biex jiċċelebra luq snina filwaqt li kien fi tridu biex jiltaqa' magħha kien ukoll qed jipprova jċemplilha. Iżda hi ma kienx qed tirrispondi. Meta wasal fil-post tal-inċident, l-arrus tagħha avża lill-pulizija li Pelin ma kienx qed tirrispondi u kien hemmhekk fejn talab biex jerġa' jċemplilha. Bil-mowbajl ta' Pelin jibda jdoq biswit il-vittma stess. Mill-qorti ħareġ ukoll li sija qabel l-inċident l-akkużat kellu xi jgħid ma' tfajla tiegħu fejn qalilha li huwa psikopatiku, li kriminal u li l-għada kienet se tisma' fuqu fuq l-aħbarijiet. Da qalu b'messaġġ li bat li tfajla permezz ta' voice message li l-akkużat ħassar imma l-pulizija rnexxielhom jintraċċaw. Dan l-istess kliem qalu Camilleri stess lill-pulizija meta arrestaw fejn qalilhom ukoll biex iġibu lil tax-xandir biex isir popolari. Biex jida jgħidu li l-akkużat beda joffendi lill-vittma waqt li jwadbilha l-ġebel. Kif intemmet is-seduta u Camilleri beda jitmexxa l barra mill-awla, membru tal-familja tal-vittma nstemmet tgħidlu mur inħaraq fl-infern. Pelin iħossha ħażin fl-awla.